Feluq il-100 sena mit-twaqif tal-Unjin Maltija tal-għalliema, l-MUT tat Mitt Siġra u Pjanta lill-komunità Ħamruniza. L-MUT għaddiet il-pjanti u s-siġar lill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun li ddeċieda li jqassamhom fost l-istudenti. Is-seba skejjel primarji u sekondarji tal-Gvern u tal-Knisja li hemm fil-Ħamrun se jingħataw dawn il-pjanti u s-siġar biex ikunu l-istudenti li jieħdu ħsiebhom. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li dan il-ġest mingħata tal-MUT qed isir wara li l-Union mexxiet l-uffiċini tagħha mill-Belt tal-Ħamrun u għalhekk ħasset li f'dan l-anniversarju tagħti xi ħaġa lura lill-lokalità. L-antana huwa nikkollabraw kemm jista' jkun mal-lokalità, aħna l-uffiċi tagħna qegħdin il-Ħamrun issa u xtaqna nagħtu xi ħaġa lura anke lill-istess komunità. Is-Sindku tal-Ħamrun Christian Samut tkellem dwar l-importanza ta' din l-inizjattiva li permezz tagħha l-lokalità se tkompli titħaddar. Qal li l-ħsieb huwa li wara li l-istudenti kabru s-siġar u l-pjanti jitħawlu fit-toroq tal-Ħamrun. Flimkien ksibna bi pjan sabiex inkomplu ntejbu l-ambjent ġewwa l-Ħamrun u ħaġet inizjattiva li l-MUT ittina madwar 100 pjanta sabiex jitqasmu fl-iskejjel tal-Ħamrun. Minn hemmhekk ħajħdu ħsiebhom l-istudenti u mbagħad wara kif tispiċċa s-sena skolastika jew żommhom l-iskejjel jew inkella jitqasmu fit-toroq tal-Ħamrun. Ovvjament għandna ambjent nixtiequ nagħmlu ħafna aħjar u permezz tal-istudenti biex naħdmu kuxjenza. L-MUT u residenti mbagħad nkunu qed nagħmlu dal-proġett li biħsiebna jibqa' tul għaddej matul is-snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.